Alexandra Aquilina hija screen printer Maltija bbażata f'Berlin. It-tim tagħna ltaqa' ma' Alexandra sabiex jitkellem magħha dwar Ftr2, wieħed mill-aħħar proġetti tagħha. Il-konċett ta' Ftr2 beda qisu ftit inqas minn sena ilu. Kien li ħafna nipprintja nagħmel screen printing fuq t-shirts u fuq textiles u aktar affarijiet kummerċjali u xtaqt nibda nagħmel aktar affarijiet artistiċi. U bil-mod din l-idea żgħira xkejkna saret idea ta' ħanajdu aktar nies, ħanamlu exhibition, ħanippruvaw napplikaw għal fondi u jekk l-Arts Council ta' Malta jaħsbu li idea tajba nistgħu nkabru għal ħaġa. So tipo it snowballed kif jgħidu. Għamilt open call online, ħadd gost ħafna li għamilt open call u tqajt ma' ħafna nies ġodda, ma' ħafna artisti ġodda. Kelli nagħżel at the end of the day u spiċċajt 13 artists u 15 pieces fl-exhibition. Għandi ritratti, għandi graffiti, għandi ritratti ta' sculptures, għandi watercolors, so hemm taħlita sabiħa ta' affarijiet ukoll tagħmel l-exhibition aktar interessanti. Bħalta Pierre ħabib tiegħi naħseb ilu nafu 15-il sena u dik il-piece rajta xi 15-il sena ilu u minn dejjem meta rajta għatlu Pierre din il-ħaġa nagħmel xi ħaġa biha so meta kelli il-ħaġa kien second or third person li batlu email għax one of my favorite pieces tiegħu ġifieri. Silk screen printing Malta mhux ma jeżistix, on a commercial level jeżisti. Fid-dinja tal-arti ma tantx jeżisti. Silk screen printing huwa vera hands-on way of printing li bdiet fil-Ġappun ħafna mijiet ta' snin ilu u ġiet l-Ewropa reċentament, reċentament in the last 2 centuries. Fis-70s ġiet xi ħaġa aktar ta' arti. Xorta kienet konsidrata għal żmien twil shallow form of art għax għandha l-element ta' reproduction. Is-sabiħ tiegħu li għandek aktar minn kopja waħda imma kull kopja naqra differenti mill-oħra peress li qed issir bl-idej. Jien dejjem nieħu l-affarijiet fuq il-computer, naqsam kollox fuq layers, għax kull kulur li ħanagħmel irid ikun layer waħdu, nipprintjah fuq transparency bħal tal-overheads tal-iskola tal-antik u dan blob ta' kimika u ta' dawl nagħmel qisu stencil fuq ngħidula screen, is-silk screen li qabel kienet magħmula mill-pure silk u llum il-ġurnata magħmula minn nylon. Bażikament din hija tila fuq frame stretchjata li ħanoħolqu stencil fuqha. U għandna stencil għal kull kulur. Pereżempju għandi wieħed ta' Chris Jensen li huwa magħmul CMYK sakemm ma tagħmilx l-aħħar kulur ma tarfux ir-ritratt. Għax l-ewwel għandek ġest ċappa yellow, u mbagħad għandek ċappa blu, mal-yellow għandek naqra aħdar, u mbagħad tagħmel il-magenta li jibda joħloq naqra il-reds u dawn mbagħad kif tagħmel il-black l-aħħar layer f'daqqa waħda comes to life. Tipo għandek tricolor print, għandek tlettili dejjem titħall il-kulur jinxef bej waħda oħra u tibni l-istampa bil-mod il-mod. Imma ultimately kollox screen printed bl-idej u dik hija s-sabiħ tagħha x'inti qed tiġbed iż-żeba fuq kull waħda bil-physical power tiegħek spiex ta'. U għalhekk provajt nagħmilhom kollha bla ħġieġ qudiemhom għax it-texture taż-żeba u tal-karta meta tagħmel screen print m'għandix taqsam meta tagħmel digital printout. Tipo taraħ, you know? So, proċess interessanti ħafna wkoll. Idum naqra ma interessanti ħafna.